Joe Mizzi, is-sensar fil-proġett skandalus tal-Power Station tal-BWSC kien għadda bord mediku bada jirċievi l-pensjoni tal-invalidità minn Diċembru tal-2005, fl-istess waqt li kienet jaħdem favur il-kumpanija Daniża u mbutta mal-Gvern Nazzjonalista ta' Lorenz Gonzi biex tingħata t-tender kif il-faġġara. Dwar dan irrapportat il-Gazzetta Kulħadd li wkoll żiedet li meta Mizzi ġie ddikjarat invalidu kien għaddej l-akbar rekit ta' korruzzjoni fil-benefiċċji soċjali taħt ir-responsabbiltà ta' Gonzi, kemm waqt li kien Ministru responsabbli għal politika soċjali kif ukoll eżatt wara bħala Prim Ministru. L-applikazzjoni ta' Mizzi wkoll ġiet approċessata b'mod dubjuż fi ftit ġimgħat biss. Anke jekk tali proċess normalment jieħu ferm iżjed. Issa ġie żvelat li Mizzi kien qed jigwida u jimbotta waħdu lil BWSC f'perjodu li wkoll ippreżenta dokument ta' psikjatra biex jiġi ddikjarat invalidu u jibqa' jgawdi mill-benefiċċji tal-Istat. Mill-istess proġett tal-BWSC li kien jaqa' taħt il-Ministru Austin Gatt, Joe Mizzi spiċċa jdabbar mal-4 miljun euro f'commissions biex il-BWSC setet tikkwalifika u tirbaħ it-tender ta' 165 miljun euro. Il-Gvern ta' Gonzi kien dawwar id-deċiżjoni tal-Kabinett tiegħu stess biex imur għal gass u għar minn hekk naqqas il-liġi ambjentali ta' pajjiżna biex ikun jista' jakkomoda l-impjant li kien jaħdem bil-heavy fuel oil u kien qed jiġi imbottat minn Joe Mizzi meta suppost kien invalidu. Avolja issa Mizzi ġie ordnat biex jirrott lura s-somma ta' 1.7 miljun euro lill-kumpanija li kien jaħdem magħha qabel ħareġ boarded out. Mis-sentenza tal-qorti toħroġ ukoll il-konvenzjoni li l-flejjes li għaddew bħala kummissjonijiet kienu ferm aktar minn hekk. F'rapport estensiv il-kulħadd fakret li hu illegali li persuna taħdem waqt li tkun fuq il-pensjoni tal-invalidità. Mizzi li beda jieħu l-pensjoni tal-irtirar ftit wara ukoll kien qed jikser liġi oħra għax dak iż-żmien min kien jieħu l-pensjoni ma setax jaħdem kemm il-darba jaqla aktar mill-paga minima. Mizzi ma ddikjara l-ebda impjieg dak iż-żmien iżda spiċċa jitħallas il-miljuni f'kummissjonijiet. Kif żvelat mill-istess gazzetta x-xahar li għadda dak iż-żmien kien hemm żieda mhux normali ta' persuni li kienu qegħdin jiddikjaraw li ma jistgħux jibqgħu jaħdmu u allura applikaw għal pensjoni tal-invalidità, medja ta' 540 aktar kull sena. Il-każ kien irrapportat lill-Pulizija iżda l-investigazzjonijiet kienu twaqqfu minnu fih wara intervent politiku.